xi mistoqsijiet li jista' jkollkom dwar il-bilingwiżmu. X'jiġifieri li tkun bilingwi? Persuna bilingwi hija persuna li taf żewġ lingwi. Fil-fatt, il-kelma bilingwi għandha l-parti lingwi li tfisser lingwa u l-prefiss bi li tfisser tnejn. Issa, mela din il-persuna kapaċi tisma' u tifhem, kapaċi tikteb, taqra jew titkellem b'żewġ lingwi f'kuntesti differenti. B'mod ideali, persuna bilingwi hija bilanċata, fis-sens li taf tuża dan iż-żewġ lingwi b'mod tajjeb ħafna f'kull kuntest jew f'kull attività li tiltaqa' magħha. Però meta aħna naraw naqra l-użu tal-lingwa tagħna fil-ħajja tagħna ta' kuljum, nindunaw li x'kultant aħna nippreferu nużaw lingwa minn oħra għal xi attività differenti jew meta nitkellmu ma' xi persuna. Dan għaliex persuna bilingwi tassoċja l-użu tal-lingwa skont il-persuna li titkellem magħha, skont il-post, skont il-kuntest, jew forsi l-attività li qed tieħu sehem fiha. Dan xi jfisser għat-tfal tagħna? Dan ifisser li b'mod ideali għandna nagħtu l-opportunità li t-tfal tagħna li jiżviluppaw il-ħiliet tagħhom fil-lingwi, fiż-żewġ lingwi li jafu, ħalli huma bħala adulti ikunu jistgħu jużawhom f'kuntesti differenti. Hemm iktar persuni monolingwi jew bilingwi fid-dinja? Ir-riċerkaturi li iktar minn nofs il-popolazzjoni tad-dinja titkellem żewġ lingwi. Mela dan ifisser li hemm ħafna u ħafna nies fid-dinja li bħalma jiġi f'Malta jitkellmu, jaqraw, jiktbu u jikkomunikaw żewġ lingwi. It-tfal jitħawdu jekk ikunu esposti għal żewġ lingwi? Din hija mistoqsija li saqsuna ħafna ġenituri għax jibżgħu li t-tfal tagħhom ħajitfixklu għax qegħdin jitgħallmu żewġ lingwi meta jkunu żgħar. Ir-riċerkaturi li moħħ il-bniedem huwa magħmul biex jitgħallem iktar lingwa waħda b'mod mill-iktar faċli u b'mod mill-iktar naturali. L-iktar ħaġa importanti hija li t-tarbija jew it-tifel jew it-tifla jħossu l-bżonn ta' din il-lingwa u jiġu esposti għaliha b'mod mill-iktar korrett. Issa verament ġieli jkollna xi tfal li sakemm ikunu qegħdin jikbru, ngħidu aħna tifla ta' 4 snin, li ġieli tagħmel xi żbalji grammatikali. Pereżempju, tajt il-mama tagħha, "Ara mama, hawn 4 mejdas." Ovvjament il-kelma mejdas mhix korretta fil-Malti. Imma xi tkun qed tagħmel din it-tifla? Din it-tifla tkun qiegħda tipprova toħloq il-plural fil-Malti bil-plural ieħor li taf forsi bl-Ingliż. Jiġifieri blesse ta' pereżempju f'kelma dog, dogs. X'għandna nagħmlu aħna bħala adulti meta t-tfal tagħna jagħmlu dawn it-tip ta' żbalji li huma mill-iktar normali, speċjalment sal-età ta' 7 snin? Għandna nikkorreġu bl-iktar mod ħelu u ma nifukawx fuq l-iżball. Nofru l-mudell tajjeb u ngħidu iva, 4 timwejjed. Importanti li l-użu tal-lingwa ma' tfal tagħna ma tsirx forma ta' ġlieda le, imma nużaw il-lingwa miktar mod korrett u pożittiv. Għaliex għandi nħeġġeġ li t-tfal tiegħi jkunu bilingwi? Allura jkollna xi ġenituri li jgħidulna imma għalfejn tfal żgħar għandhom jitgħallmu iktar minn lingwa waħda. Meta tfal jitgħallmu iktar minn lingwa waħda meta jkunu żgħar, isibuha iktar faċli. Għax iktar ma titgħallem lingwa meta tkun żgħir, iktar titgħallimha b'mod naturali u mingħajr ma toqgħod tiffoka fuq l-aspett formali tal-lingwa. It-tfal meta jitgħallmu lingwa jitgħallmuha biex jikkomunikaw u biex jilagħbu. It-tfal li jitgħallmu żewġ lingwi wkoll għandhom ukoll vantaġġ fejn tidħol imbagħad l-edukazzjoni iktar tard biex jikkomunikaw ma' ħafna nies u anke bil-mod kif jaħdem moħħhom. Dan għaliex riċerkaturi li il-bilingwiżmu jgħin fil-mod kif jaħsbu t-tfal, jiġifieri fl-iżvilupp tal-moħħ. Il-bilingwiżmu, jiġifieri l-fatt li inti titgħallem iktar minn lingwa waħda, tgħin fl-iżvilupp tal-IQ, tgħin fil-kreattività
u tgħin ukoll fil-fatt li inti tkun tista' tiffoka fuq iktar minn attività waħda fl-istess ħin. Dan juri illi hemm ħafna vantaġġi marbuta mal-fatt li t-tfal jisiru bilingwi minn meta jkunu tfal żgħar. Grazzi tal-li segwejtu dan il-filmat. Jekk ikollkom xi mistoqsijiet dwar il-bilingwiżmu tfal tagħkom, ibgħatulna messaġġ fuq il-paġna tagħna. Grazzi u nerġgħu niltaqgħu dalwaqt.